Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal parabola lid-dixxipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qallilhom: kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas ħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda qarmla u kienet tmur għandu u tgħidlu: għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejn u bejn ruħu qal: mhux għax nibża minn Alla jew għax inħabbel rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħanamlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal: isimgħu ftit xejn l-imħallef ħażin, imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħajtulu lejl u nar sejjer ma jagħmilhomx ħaqq. Se joqgħod itawwal magħhom, jien ngħidilkom li malajr jagħmilhom ħaqq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Din il-kelma eżistijaj, hekk hija kelma silta mill-Evanġelu illi għandha ħafna x'tallimna u hemm ftit dettalji li tajjeb illi nagħtu kasom naraw xi jfissru anke f'ħajjitna. L-ewwel ħaġa il-fatt li din hija armla li qiegħda titlob. Xi drabi eżistijaj missiriet il-Knisja l-armla fil-Vanġelu xi drabi kienu iħarsu liha bħala simbolu anke tal-Knisja. Il-Knisja li in inverted commas biex ngħidlek romlot għaliex Ġesu mar u l-Knisja qed tistennieh jerġa' jiġi. Allura xi drabi il-Knisja jisa bħal dik il-mara armla. U allura Ġesu qed jgħidilna b'mod fin ħafna. Waqt li qegħdin f'dan l-istat li qed tistennew li nerġa' niġi, għalhekk il-Vanġelu jagħlaq il-bin il-bniedem se jsib il-fidi meta jerġa' jiġi fuq dil-art. Mela l-istat tal-armla hija l-Knisja li qed tistenna il-Ġesu jiġi. Dik li jdula it-tieni miġja tiegħu, dik li jdula il-parusija. Aħna bħala nsara qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi. U waqt li qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi bħal din l-armla, aħna qegħdin naffrontaw sitwazzjonijiet ibsa u sitwazzjonijiet ta' dbatija fid-dinja li aħna ngħixu fiha. Bħalma din l-armla talbet lil imħallef jagħmel ħaq għaliex kienet għaddejja minn sitwazzjoni ta' inġustizzja kieku ma kienx titolbu għalhekk, l-istess il-Knisja waqt li qed tistenna l-Ġesu jiġi tgħaddi minn sitwazzjonijiet ta' inġustizzja, sitwazzjonijiet ta' persekuzzjoni, sitwazzjonijiet ta' dbatija. Issa Ġesu dak li qed jgħidilna s'istieħ dal-Vanġelu huwa kif nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi. Kif ngħixu f'dan l-istat ta' rumol, kif ngħixu f'dan l-istat ta' stennija għat-tieni miġja tiegħu. U wieħed mill-affarijiet li l-mulej iridna kif ngħixu dan l-istat ta' stennija li Ġesu jerġa' jiġi huwa li nitolbu bla waqfien. Hekk jibda l-Vanġelu biex jgħallimhom kif għandhom jitolbu bla waqfien jagħtihom lill-parabola. Qabel ma nidħol f'din tat-talb, hekk nixtieq illi nirrealizzaw illi waqt li aħna qegħdin nistennew il-Ġesu jiġi, aħna il-Vanġelu Ġesu jurina żewġ affarijiet kif nistennewh. L-ewwel waħda t-talb, it-tieni waħda hija l-evanġelizzazzjoni. Anke meta Ġesu jgħidilna li nġu persegwitati biex nagħtu xhieda sakemm jiġi etc. Il-punt imma llum huwa li nistennew il-Ġesu ġej lura billi nkunu Knisja illi titlob. Aħna fil-fatti eżistijaj din il-ħaġa niċċelebrawha dejjem fl-Ewkaristija. Ġifieri dan il-Vanġelu li nitolbu bla waqfien l-ewwel qabel kollox aħna niċċelebrawh fil-liturġija tal-Knisja, fil-quddiesa primarjament u fil-liturġija tas-sigħat. It-talb li l-Knisja titlob matul il-ġurnata f'sigħat differenti dak li b'mod popolari ngħidulu l-brevjar, imma u aktar f'postu li ngħidulu bl-isem proprju tiegħu il-liturġija tas-sigħat. Il-Knisja tittisar. Ġesu jgħidilna darb'oħra anke f'dan il-Vanġelu li rridu nisru u nistennew, nisru fit-talb it-tieni miġġija tal-mulej. U allura hawnhekk eżistijaj li nkunu Knisja li titlob, nkunu Knisja li qed tesprimi l-fidi tagħha f'Alla. Il-Vanġelu jagħlaq
u jgħid meta bin il-bniedem se jiġi fuq dil-art se jsib fidi, din il-fidi fej ħajsiba? Din il-fidi ħajsiba f'min qed jitlob. U allura eżisti aħna hawnhekk biex niġu issa kif napplikaw u ngħixu dan il-Vanġelu fil-ħajja tagħna. Aħna qegħdin nistennew it-tieni miġja tal-mulej il-parusija, ma qed nistennew ħiġi. Ma qed nistennew anke il-miġja tiegħu għalina personali li tkun il-mewt fil-ħajja tagħna. Anke dal-Vanġelu jidħol f'qafas liturġiku meta bil-mod il-mod aħna qegħdin nersqu lejn it-tmiem li nagħlqu is-sena liturġika u nibdew nitkellmu aktar mit-tieni miġja tal-mulej u anke mill-miġja tiegħu li hija l-mewt fil-ħajja tagħna meta jiġi ħodna miegħu. Quddiem l-inġustizzji irridu nitolbu ħafna. Quddiem id-tbatija irridu nitolbu ħafna. Quddiem il-persekuzzjoni irridu nitolbu ħafna. Dak li jiddistingwina minn nies li għandhom viżjoni ideali, filosofija ta' ħajja, nies li huma umanistiċi, ambientalisti, politiċi, in-nisrani quddiem anke l-ideali li jista' jkollu meta qed jevanġelizza, jitrasforma d-dinja bil-qawwa tal-ispirtu u jibati, bħalma jibati kulħadd, kull min għandu ideali bati, no? Imma n-nisrani f'dan kollu jrid jitlob. Għaliex jaf illi din mhix xi ħaġa li tiegħu, din hija missjoni li Alla qed jafdalu. In-nisrani jitlob anke biex ikun preparat għall-miġja ta' Ġesu. Aħna rridu nħejju id-dinja għall-miġja ta' Kristu. Dinja forsi hija xi ħaġa illi ma tantx aħna konxi ħafna tagħha. Eppure fil-liturġija wara konsagrazzjoni fil-quddies aħna ngħidu dejjem inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ u minn tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Dik l-istennija hija stennija f'ħafna dbatija, nerġa' ngħid dbatija, persekuzzjoni li rridu ngħixuha fit-talb u nibqgħu nevanġelizzaw. Issa Ġesu jgħidilna biex nitolbu bla waqfien, jiġifieri jekk tgħid kemm għandi nitlob, Ġesu jgħidilna ħin kollu jridu nitolbu. Ġesu qed jgħidilna biex noqogħdu ħin kollu fil-Knisja, qed jgħidilna biex noqogħdu ħin kollu bil-Kuruna tar-Rużarju. Ċertament mhux qed jgħidilna biex nagħmlu dan. Żgur li rridu nsibu l-momenti biex nagħmlu dan, ġifieri il-momenti li nkunu flimkien nitolbu, il-moment li inti tkun waħdek fil-kamra tiegħek ta' ġewwa waħdek quddiem Alla u titlob. Imma Ġesu qed jgħidilna biex kull ma nagħmluh fi spiritu ta' talb. Ġifieri sew jekk inti qed issajjar, sew jekk inti qed tbajjat, sew jekk inti qed tiġri, sew jekk inti qiegħed il-ġim, sew jekk inti qiegħed ix-xogħol, sew jekk qed taħsel il-ħwejjeġ. Sew jekk qed tallem, sew jekk qiegħed l-iskola, sew jekk mort il-privat, sew jekk qiegħed imsiefer. Kull ma nagħmluh fi spiritu ta' talb, jiġifieri l-għaqda tagħna ma' Alla. San Pawl mod ieħor jgħidilna għamlu kollox f'isem il-mulej. Għamlu kollox f'ismu, ġifieri għamlu kollox maqudin miegħu. It-talb ma jsirx kliem li aħna ngħidu, imma t-talb isir għaqda, unjoni. Jiena fikom u intom fija, jgħidilna Ġesu. F'diversi momenti, San Ġwan kapitlu 6 meta jitkellem l-Ewkaristija, San Ġwan kapitlu 15 meta jġib il-parabola tad-Dilja, ġbija tad-Dilja, id-Dilja u l-Frijej, li kull ma nagħmlu aħna nagħmluh fis-spiritu ta' għaqda mal-mulej u dil-għaqda mal-mulej. Dil-għaqda mal-mulej eżistej hija bħal kurdun bejn l-omm u t-tarbija fil-ġuf. Li t-tarbija tagħmel kollox faqda omma u fl-istess ħin anke omma tagħmel kollox faqda ma' tarbija permezz tal-kurdun. Żommu dal-eżempju, l-kurdun u dak li jaqgħat l-omm u t-tarbija biex aħna nitolbu kontinwament irid ikun dal-kurdun il-ħin kollu Alla l-Missier u dal-kurdun u l-Ispirtu Santu. Il-ġuf huwa Ġesu għax aħna nagħmlu kollox f'Ġesu, imma dak li jorbotna ma' Alla l-Missier huwa l-Ispirtu qattis. L-Ispirtu Santu eżistej meravigljuż huwa l-għajn tat-talb. Huwa hu li għanqal ir-ruħ tagħna biex titlob. Huwa hu illi dak li hemm fina jieħdu għand Alla il-Missier permezz ta' Ġesu, imma huwa hu li dak li l-Missier permezz ta' Ġesu irid jagħtina jasal għandna. Allura eżistijej darb'oħra San Pawl tal-Efesin kapitlu 6 jgħidilna biex nitolbu wkoll f'kollox fuq ċirkustanza nitolbu fl-Ispiritu Santu. Il-Knisja eżistijej min qed
iħejji t-tinimiġja ta' Ġesu? Huwa l-Ispirtu Qaddis. Ftakru illi meta Ġesu telassema fuq sħaba u l-anġla qalulhom il-Ġesu kif rajtuh sejjer hekk se jerġa' jiġi. Ġej lura fuq sħaba hekk narawh. U dik is-sħaba hija simbolu tal-Ispirtu Santu, hija simbolu tal-preżenza tal-Ispirtu li jġor dejjem il-preżenza ta' Ġesu. Għalhekk fuq it-tabor meta tiġi sħaba jinstema' l-leħen tal-missier, għandek il-missier li jitkellem, liben li trasfigurat u sħaba li l-Ispirtu Qaddis. X'qegħdin ngħidu? Illi huwa l-Ispirtu li jitlob fina eżistijaj, illi iħejji it-tinimiġja ta' Ġesu, irridu nitolbu dejjem fl-Ispirtu Santu. Nagħlaq billi ngħid li ktib tal-Apokalissi jagħlaq billi jgħid l-Ispirtu u l-Arusa, ġifieri l-Ispirtu Santu u l-Knisja jgħidu Maranata, ejja mulej Ġesu. Għandna bżonn eżisti niskopru aktar ir-rwol tal-Ispirtu Qaddis fil-ħajja tat-talb tagħna biex nifhmu x'jiġifieri nitolbu fih, nitolbu kontinwament, nitolbu bla waqfien u din hija il-manifestazzjoni tal-fidi tagħna. Waqt li aħna qegħdin nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi ħalli jkunu li kull imħallef mhux il-ħażin bħal tal-Evanġelu, imma jkun li mħallef it-tajjeb illi jagħmel il-ġustizzja vera li qatt minn mifruda mill-ħniena infinita tiegħu. Jekk aħna ngħixu din ir-realtà tat-talb bla waqfien fl-Ispirtu, inmulej jagħtina s-slim issa f'qalbna u l-ħajja ta' dejjem fl-eternità.